Fl-okkażjoni tal-ewwel mitjum tal-Gvern it-tnejn filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza lin-nazzjon fuq l-istazzjon nazzjonali. Joseph Muscat fakkar illi l-Gvern qiegħed hemm biex iservi lill-pajjiż. Ta' kuljum jiena dieħel l-uffiċċju infakkar li l-nifsi fl-opportunità li tagħna l-poplu Malti wawċi li tajtuna intom il-koll biex inservu lil pajjiżna. L-esperjenza tal-Gvern mhijiex dwar il-kariga nnifisha, iżda iċ-ċans li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Fl-indirizz tiegħu il-Prim Ministru sqar li ma' kull deċiżjoni li ttieħdet minn Gvern ġdid dejjem qed iżomm il-ħsieb tal-familji Maltin u tan-negozji fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. Qal illi l-Gvern huwa qrib in-nies, huwa Gvern li jisma' tant li sa mill-ewwel jum beda jibni relazzjoni onesta man-nies u fetaħ il-bibien beraħ sabiex il-poplu jkun parti mid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Dan huwa Gvern qrib tagħkom, Gvern li jisma'. Iva, se jkun hemm mumenti fejn ma naqblux, iżda inwiegħdkom li se nibqa' nisma'kom. U dejjem naħdem bisħieħ biex kulħadd igawdi mill-opportunità li dan il-pajjiż sabiħ se jkun qed joħloq. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza li l-Gvern qed jagħti lill-edukazzjoni u saħaq li għandha tkun il-qofol fil-ħolqien tal-ġid. Tkellem dwar il-ħidma li qed isir sabiex tkompli tissaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna. Stqar li pajjiżna diġà qed jara tkabbir ekonomiku u pożittiv u dan għandu ikompli jissaħħaħ. Huwa semma l-fatt li ħarġet sejħa għal interess għall iżvilupp tas-sit fejn hemm ix-shipbuilding bħala ħabb marittimu tal-aqwa kwalità fil-Mediterran. Joseph Muscat tkellem ukoll fuq ir-riforma tal-MEPA filwaqt illi fakkar ukoll li nħarġet sejħa għal interess sabiex jiġi żviluppat Cruise Liner Terminal f'Għawdex. Semma wkoll il-Global Resident Scheme li tnediet f'dawn l-ewwel mitjum ta' Gvern ġdid. Skema li bija persuni barranin li jixtru proprjetà ta' valur għoli jingħataw permess ta' residenza f'pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li wara biss mitjum mexjin ġmielhom il-pjanijiet sabiex jorħsu l-kontijiet biex pajjiżna ikollu s-settur ta' l-enerġija moderna barja iktar nadifa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan huwa biss il-bidu ta' din l-amministrazzjoni. Iżda se nagħmlu l-almu tagħna kollu biex meta tħarsu lejna tgħidu li qed naħdmu daqskom u magħkom biex noħolqu l-opportunitajiet għal kulħadd u mhux biss għal ftit. Għax dan il-pajjiż huwa ta' kulħadd, pajjiż mibni fuq il-poplu kollu tiegħu, fuq ix-xogħol tagħna lkoll. Huwa għalaq billi qal li dan huwa il-Gvern li flimkien mal-poplu qed jaħdem biex iwettaq biex flimkien nagħmlu lil pajjiżna suċċess.